Ninsabu fil-Mekka ta' divertiment f'pajjiżna Paċiville. Illum se nkunu qegħdin naraw il-ħidma tal-iskwadra ta' l-SAG li flimkien mal-distrett ta' San Ġiljan ikunu qegħdin jissorveljaw l-akwati ta' Paċiville kif ukoll San Ġiljan. Ix-xogħol tal-SAG bażikament hawn f'Paċiville fiex jikkonsisti? Mela aħna nkunu hawnhekk bażikament fil-weekends. Ix-xift tagħna ġewwa Paċiville jibda mill-10 sal-5 ta' filgħodu. Ġeneralment inkunu unit ta' 6 min-nies. U aħna nkunu hawnhekk biex nofru assistenza tad-distrett u lill-pubbliku. Però xogħolna l-iktar li huwa bħala backup lill-membri tal-pulizija tad-distrett li jkunu preżenti hawnhekk. Ix-xogħol għall-pulizija f'Paċiville jibda jirranka. L-iktar li jkollna serq minn ġol bars li jisirqulhom handbags, nies fis-sakra, dawk l-aktar li niltaqgħu magħhom. Kif isuh ix-xogħol tagħkom? Huwa imprekattiv ħanajdlek hekk għax bniedem fis-sakra mhux faċli li tirraġuna miegħu. Mhux dejjem jifhmu li aħna nkunu qegħdin hemmhekk biex nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Ġeneralment jispiċċaw iduru fuqna. Jidħol rapport li jinqala xi inkwiet fi-stabbiliment. Qabel jitlu, jitkellmu bejniethom dwar il-mod ta' kif għandhom jipproċedu. L-uffiċjal tas-sigurtà ta' dan l-istabbiliment iħalli żewġ pulizija jitlu. Wara ftit tal-ħin il-pulizija joħorġu barra u jistennew. Ftit momenti wara, il-pulizija jasilhom rapport dwar allegat tipjib f'xi stabbiliment. Il-pulizija jiddeċiedu li jitlu fl-istabbilimenti kollha sabiex jaraw illi ma hemmx min qed ipejjeb ġewwa. Kif kollox der illi kien se jkun lejl kwiet, il-pulizija taslilha informazzjoni dwar każ li qed iseħħ fi-triq St. Augustine. Il-pulizija tal-SAG minnu fih jinżlu fil-post indikat fejn persuni jindikawlhom vettura illi kienet qed tinstaq manjera perikoluża. Il-pulizija iwaffquha u jarrestaw żewġ ġuventur illi kienu fiha. Minn diversi nies u anke qabduna mill-control room tagħna li kienu tilajnu niżlin ditri jżommu l-traffiku jaqdu t-tajers, kienu qed isuqu b'mod perikoluż. Mbagħad x'għamiltu prova jaħarbu jew xi waqfu? Sakemm inżilna aħna sibnihom ipparkjaw il-karozza hawnhekk u kienu mixjin l-isfel. In the meantime ġew in-nies bdew jgħidulna li 100% kienu huma. Għamilnielhom search fuqhom u fuq wieħed minnhom sibna ċ-ċavetta tal-karozza, ġejna fejn il-vettura u ftaħnija għamilna search fil-preżenza tagħhom. Huma Maltin jew barranin? Barranin. U l-karozza tajjeb xi ħadd minnhom? Karozza għadha fuq autodealer. U rreġistrawkom jew x'għallirawkom? Li bdew jagħmlu jinnegaw li l-karozza mhijiex tagħhom, però fis-search ir-riżulta li kellhom iċ-ċavetta tal-vettura u nfetħet fil-preżenza tagħhom ċekkejna l-magna kien għadha taħraq. Issa ndemita wieħed mill-imputati hawn ħassu ħażin. Jirriżulta li żewġ żgħażagħ huma Russi. Iż-żagħżugħ li ttieħed l-isptar b'ambulanza u li allegatament kienet isuq il-vettura għad għandu biss 17-il sena u għalhekk m'għandux liċenzja tas-sewqan, filwaqt illi sieħbu li għandu 18-il sena jittieħed l-Għassa ta' San Ġiljan. Wieħed ovvjament ħajmur l-isptar assistit bil-pulizija u li ieħor ħajmur l-Għassa San Ġiljan fejn ħajkomplu l-investigazzjonijiet tad-distrett. Il-karozza li sibtu mhijiex imma rapportata misruqa jew? Le, ċekkejna mal-control room, kollox sew insurance, liċenzja mhijiex irrapportata nieqsa. Waqt li konna fit-triq St. Augustine, żagħżugħ Taljan der jagħmel mosta lejn il-kamera stana u minnu fih jitwaqqaf mill-pulizija. Pulizija jipprova jkellmu iżda huwa ma qobtix l-ordnijiet li jingħata u għalhekk tpoġġa fil-karozza tal-pulizija.
Kif is-sitwazzjoni fi triq St. Augustine hija kontrollata, il-Pulizija tal-SAG komplu bir-ronda madwar it-toroq ta' Paċeville. Iżda kif beda jsir iktar ħin u n-nies bdew bil-mod il-mod jitilqu minn Paċeville, l-inkwiet f'din il-lokalità ma jonqos. Gider li argument wara li ġuvni it-tanta tfajla barranija li kienet mal-ħbieb tagħha. Il-pulizija jintervjenu qabel ma l-argument jeskala. Waqt li s-sitwazzjoni issa tiġi taħt kontroll, il-Pulizija tal-SAG ikomplu bil-ħidma tagħhom sal-5 ta' filgħodu.